Il-ħolma tal-Beltin qed issir realtà wara li l-Gvern se jgħaddi art li m'għadix tintuża fiż-żona industrijali ta' Ħalfarruġ sabiex issir ground tal-futbol ta' wieħed mill-akbar klabs tal-futbol f'pajjiżna. Din l-art ingħatat wara l-Kumitat tal-Awditjar għadda vot unanimu dwar it-trasferiment ta' dan il-ground. Dwar dan, One News tkellem ma' Clint Taxisa li huwa membru fil-Kumitat ta' Valletta FC li qal kif il-klabb Belti ilu jaħdem aktar minn 10 snin sabiex tinkiseb art għall-ground tal-futbol. Huwa xi ħaġa li supporters Beltin kollha u kull min għandu l-Belt tal-qalbu, speċjalment it-tfal Beltin, is-supporters Beltin, il-Kumitat tal-Belt, li naħdmu aktar minn 10 snin għaliha u issa fl-aħħar wasanna. Is-Sur Taxisa qal kif il-klabb Belti se jkollu faċilitajiet tal-ola livell sabiex it-tfal u l-plejers Beltin jilagħbu l-futbol fi ground xieraq. Meta din issa ħarġet fil-medja u nara l-eluf ta' messaġġi li qed nirċievi u ringrazzjamenti lil klabb tinduna kemm hija xi ħaġa tant kbira aktar minn dak li konna qegħdin naħsbu għas-supporters Beltin. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li hemm numru ta' inizjattivi li lan tagħhom huwa li l-klabs u l-federazzjonijiet sportivi ikollhom lodda u l-faċilitajiet li jkomplu jikbru. Meta għandek klabs u assoċjazzjoni sportivi li huma b'saħħithom li huma stabbli daw ħallu ġid fis-soċjetà Maltija ġid fit-tfal tagħna.